dan il-nuzzali. Dan il-nuzzali nkun nista' mmur naqra mixja tal-pjazza. Jiena jisimni li Bela u għandi 10 snin. Nifti li tgħidu lil tal-Malta Trust Foundation biex ikunu jistgħu jisruli dan il-nuzzali. Grazzi ħafna u minn qalbi ngħidilkom grazzi kbira. Din il-istorja tal-Lija Bela li ta' biss ftit xhur kien tilef id-dawl ta' jnieħ. Anke jekk il-ħajja ma kienx ħanina miegħu u qed jikber b'reżiljenza kbira tant li ma jaqtax qalbu u kontinwament jipprova jitgħallem il-ħin kollu. Ommu, Daniela, irrakkontat l-istorja ta' twelid ta' bina ta' 24 ġimgħa u għalhekk żdiedu l-komplikazzjonijiet inkluż fajneħ. Kien hemm ħafna drabi li jċemplulna u jgħidulna ejjew għax mhux għalmana. Jisu wara 3 xhur li twieled għalulna li jista' jkun li jitlef id-dawl ta' jnejh. Però minkejja l-biża li hu l-familja tiegħu dejjem sabu l-appoġġ tal-Malta Trust Foundation, immexxija mill-President Emeritu Mary Louise Colleiro Preca. F'mumenti bħal daw isek ħafna drabi tibda tħossok waħdek u il-Malta Trust Foundation ġelitna ma nħossunix waħedna. Nafu li hemm xi ħadd qed jismana, qed jagħti każ tax-xewqat tat-tfal tagħna. Bħalissa li qed jitgħallem l-hawn permezz ta' proġett jismu iSport u issandu x-xewqa li jkun jista' jmur il-pjazza mal-ħbieb. Dan permezz ta' nuċċali li qed jingħata mill-Malta Trust Foundation li se jkun qed jgħinu jkun aktar indipendenti. Tali apparat teknoloġiku se jkun jista' jgħinu litteralment jimxi aħjar u b'mod aktar faċli il-vjaġġ tal-ħajja tiegħu. Il-Malta Trust Foundation se tkun qed wassal maratona ġbir ta' fondi nhar is-Sibt 13 ta' Ġunju waqt li tixxandar sa nofs il-lejl fuq l-istazzjonijiet kollha, inkluż fuq One. Bil-flus miġburin l-organizzazzjoni se tgħin aktar tfal li għandhom bżonn dik l-għajnuna biex jgħixu ħajja aħjar.